Dakinhar filgħaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut, bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Is-sliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Is-sliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Int esperjenzajtu il-ferħ tal-qawmien? Ġesu imqajjem mill-mewt irrivera il-glorja tal-qawmien tiegħu lid-dixxipli b'mod gradwali u fuq perjodu ta' żmien. Anki wara li d-dixxipli raw il-qabar vojt u semaw ir-rapporti li Ġesu der lin-nisa, kienu għadhom dgħajfa fil-fidi u beżana li setgħu jiġu arrestati mill-awtoritajiet Lut. Meta Ġesu derilhom, offrilhom provi tal-qawmien tiegħu billi urihom il-pjagi tal-passjoni tiegħu, idejh u ġenbu minfuda. U ikkalma il-beżat tagħhom u ġabilhom il-paċi li taqqat il-midinbin u li tagħmilna ħbieb ma' Alla. Ġesu għamel xi ħaġa li biss l-imħabba u l-fiduċja jistgħu jagħmlu. U ta' l-inkarigu lid-dixxipli dgħajfa u magħluqa fihom infushom biex iwasslu l-Evanġelju sa truf l-art. Din li bat lid-dixxipli hi paralella għal meta il-Missier bat lil Ġesu fid-dinja. Ġesu wetta il-missjoni tiegħu permezz tal-imħabba u l-ubbidjenza perfetta għar-rieda tal-Missier. U sejjaħ lid-dixxipli tiegħu u jsejjaħ lilna wkoll bl-istess mod. L-istess bħalma ta' lill-ewwel dixxipli id-don tal-Ispirtu Santu u jonfoħ fuqna l-istess Spiritu Santu li jimlina u jsaħħaħna bil-qawwa u bil-grazzja tiegħu biex aħna wkoll inwettqu din l-istess sejħa bħad-dixxipli. Permezz tad-don tal-fidi aħna wkoll inxandru li Ġesu u l-mulej u Alla tagħna. U miet u qam ħalli aħna wkoll nistgħu nqumu għal ħajja ġdida fih. Il-mulej joffri lil kull wieħed u waħda minna ħajja ġdida fl-ispirtu tiegħu biex aħna insiru nafuh personalment u nimxu f'din it-triq ta' ħajja ġdida permezz tal-qawwa redentiva tiegħu li kiseb bil-qawmien tiegħu mill-mewt. U inti qed tgħix għall-kelma ta' Alla u x'għandara bil-kliem u l-eżempju ta' ħajtek? Tħallih l-Ispirtu Santu jittrasformak u jgħalmek iżjed biex tkun tixbaħ lil Kristu? Kemm titolbu jgħinek tirbaħ fuq in-nuqqasijiet u d-djufijiet tiegħek u kull ma jista' jżommok lura milli twettaq ir-rieda tal-Missier? Mulej Ġesu,
permezz tar-rebħa tiegħek fuq id-dnub u l-mewt, inti is-saltan fuq il-qawwa ta' dlamijiet. Enni nersaq lejk u nafda f'kemtek li tagħti l-ħajja. Ħelwa Marija, tempju tal-Ispirtu Santu, itlob miegħi u mal-membri kollha tal-Knisja għall-miġja tal-Ispirtu Santu, bl-istess mod kif kont preżenti u tlabt mad-dixxipli ta' ibnek dakinhar ta' Pentekoste. Allimni inħalli l-Ispirtu ta' Alla iqawwini fil-fidi tiegħi fil-wedid tiegħu, fit-tama tiegħi fil-qawwa tal-qawmien mill-mewt u fil-ħajja ta' dejjem miegħu fil-ġenna. Amen. Cold as living stones where you're enthroned. As you rose from death in power, so rise within our worship, rise upon our praise, and let the hand that saw you raised clothe us in your glory. Draw us by your grace, oh, the glory of your presence. We your temple give you reverence. So come and rise from your rest and be blessed by our praise as we glory in your embrace. As your presence now fills this place. Worship is a celebration of the resurrection. As we worship Him, the Lord Jesus begins to rise up within us until we are abiding in the fullness of His presence. The same power that raised Jesus from the dead begins to be manifested when the people of God begin to minister to Him. When we partake of the Lord's Supper, we do show the Lord's death till He comes. In the same way, we show the power of the Lord's resurrection when we worship. Come rise in our midst, Lord Jesus, and fill us anew with your resurrection light.